Insemmilkom nilqakom mill-ġdid tal-programm News.mt. Nitkellmu dwar il-fatt li id-29 ta' frar huwa jum illi jiġi biss darba fil. Nistgħu għalhekk insejħulu jum rari u għalhekk mhux ta' bxejn illi huwa jum iddedikat għal Mart rari. Mart li għalkemm iġib dan l-isem jeżisti f'diversi forom u jaffettwa ħafna nies. Naraw. Ta' Bjorn Formosa u Joe Magro, it-tnejn vittmi tal-ALS, servew biex fl-aħħar xhur f'pajjiżna tqajmet iktar kuxjenza dwar Mart rari. Mart li forsi ma nisimgħux dwaru kuljum għax ma niltaqgħux ta' spiss ma' minnu vittma tiegħu, iżda li l-impatt li ħalli fuq min jolqotu rabatu ikun wieħed kbir. It-tama ta' ħafna ili xi darba tinstab xi forma ta' kura għal ħafna mill-Mart rari li jeżisti madwar id-dinja u fil-limitazzjonijiet tiegħu pajjiżna wkoll qed jagħmel il-parti tiegħu. Minkejja riżorsi limitati kemm dawk finanzjarji kif ukoll dawk umani, fl-aħħar snin f'Università ta' Malta ir-riċerka dwar Mart rari f'pajjiżna ħadet spinta l quddiem. Il-Mart ikklassifikat bħala rari huwa dak li jaqbad lil persuna minn kull 10,000 jekk mhux inqas. Fil-jum id-dedikat għal Mart rari, id-29 ta' frar, iltqajna ma' Alex Felice, professur tal-Fiżjoloġija u Biokimika fih dan il-Fakultà tal-Mediċina fl-Università ta' Malta. Kollox jibda minn inizjattiva ta' familja, gruppi jew ħbieb ta' pazjenti li jbatu minn Mart rari li juru interess li jsiru jafu iktar dwar il-marda partikolari u bi sforz u dedikazzjoni jiġbru l-fondi neċessarji biex l-Università ta' Malta tibda ir-riċerka tagħha. Xi riċerki jdumu iktar minn oħrajn iżda il-frott tagħhom mbagħad jitgawda minn kulħadd. Il-professur Felice tana l-eżempju tal-marda tat-talassimja, kundizzjoni ereditarja komuni f'Malta u l-Mediterran li tikkawża anemija qawwija fit-trabi. Huwa fisser kif mal-20 sen ilu f'pajjiżna kien hemm interess partikolari għal Mart rari tad-demm u wara snin ta' riċerka ix-xjenzati saru jafu iktar dwar il-marda. F'daw is-snin bi kooperazzjoni bejn id-Dipartiment tas-Saħħa u l-Università ġew stabbiliti programmi għat-testing tal-persuni, l-familji speċjalment, għal kura tagħhom bi klinika apposta ġo l-isptarijiet tagħna u programm ta' riċerka bbażat ġo l-Università li bih jkunu jistgħu jitalmu, jitħarġu tobba jew xjenzjati. Mistennijin ir-riċerka wkoll ir-Reġistru Nazzjonali tal-Mart rari li tnieda l-bieraħ, reġistru bid-dettalji ta' persuni f'pajjiżna li jbatu minn dan il-mart. Ir-reġistru se jkun għodda importanti ħafna fir-riċerka tal-Mart rari, anke li joffri l-opportunità li jitqabbel ma' figuri u dettalji li lin minn xtutna. Huwa maħsub illi f'pajjiżna hawn bejn 25 u 27,000 persuna li jbatu minn Mart rari, però teżisti biss informazzjoni dwar 2235. Iżda sa qabel dan ir-reġistru, ir-riċerkaturi ma kinux jidhom fuq żaqhom. Sa sejna fuq xi xinu l-istudju li għaddej bħalissa mix-xjentisti fl-Università. Bħalissa qegħdin naħdmu fuq set ta' genes li għadna kif skoprejna ftit ilu li naħsbu li huma li jirregolaw kif taħdem is-sistema ġenetika ta' kif jiġi prodott id-demm u sustanzi hemoglobins differenti. Il-hemoglobin huwa dak il-molekul li jagħmel id-demm aħmar. La darba t-tobba jifhmu iżjed kif jaħdmu dawn il-genes fid-DNA, ikun possibbli li ssir dijanjosi aħjar tal-marda u ta' kemm tista' tiggrava. B'hekk tittieħed deċiżjoni iktar ikkalkulata dwar it-trattament meħtieġ. Ultimately bħal f'kundizzjonijiet bħal rare diseases oħrajn l-għan ultimu għalli nkunu nafu ferm aħjar kif taħdem is-sistema ġenetika li tirregola l-produzzjoni tal-hemoglobin biex tkun tista' tkun manipolata jekk jista' jkun b'mediċini sempliċi jew nkella anki forom ġenetiċi iktar moderni biex dak li jkun jista' jitfejja. L-Università għaddejja bi programmi ta' follow-ups tal-kanċer tas-sider filwaqt li tnieda proġett ta' riċerka fuq il-colorectal cancer
mart tal-klewi u kif ukoll fuq il-mart neuromuskolari. Wieħed mill-kollegi tagħna, direttura, għandu modelli fid-dubbien li għandhom ġenetika neuromuskolari li simili ħafna għal tal-bniedem. Allura tajba biex wieħed jagħmel genetic models biex kun jista' jistudja dak il-kundizzjonijiet fil-laboratorju u bekk jistgħu jiġu żviluppati testijiet ġodda jew mediċini ġodda għall-użu fil-pazjenti. Profs Felice stqar kif dawn ir-riċerki jirrikjedu element ta' filantropija mhux biss fis-sens finanzjarju iżda wkoll fil-ħin li wieħed jiddedika għar-riċerka u f'donazzjonijiet ta' kampjuni użati għall-istudju. Wieħed jista' palma jagħti l-organi għall-użu fit-terapija permezz ta' trapjanti, illum jeżistu sistemi kif wieħed iħalli tissues, demm, jew anki informazzjoni fuq saħħa miġbura fuq tul ta' żmien ġo dak li ngħidulu biobank. Biobank hija għodda kważi essenzjali biex isir il-progress fuq rare disease. Dawn id-donazzjonijiet isarfu fajnuna imprezzabbli lix-xjentisti li jkunu jistgħu iħejju studju fuq il-modelli u jekk ikun ta' suċċess jgħaddu għall-istadju ta' clinical trials. Dan bit-tama li ssir ir-realtà l-ħolma ta' kull xjenzat, tabib u fuq kollox pazjent li żmien kollu ta' riċerka isarraf xi tip ta' terapija u forsi anke kura għal mart rari. Ser inbidlu is-suġġett ta' spiss nisimgħu dwar rapporti tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-andament ekonomiku ta' pajjiżna. L-istess suġġett ikun trattat ukoll f'dawk li jissejħu country specific recommendations. Iżda dawn ma jipprovdux biss rakkomandazzjonijiet fil-qasam ekonomiku, iżda jmissu temi oħra bħal ngħidu aħna il-ġustizzja, is-saħħa, il-pensjonijiet, dawn huma kollha temi li jolqtu ħajjet iċ-ċittadin. Ser insegwu aktar fit-tieni servizz tagħna llum. Fl-aħħar xhur smajna ħafna dwar is-suċċessi ekonomiċi li kiseb pajjiżna fi żmien meta ħaddieħor bassar biss bozzot ħomor u bailout. Lil mir-retorika politika kienu aġenziji internazzjonali kbar li konfermaw it-titjib sostanzjali reġistrat f'diversi oqsma f'din il-leġislatura. Issa kien imiss lill-Kummissjoni Ewropea li f'rapport speċifiku dwar l-isfidi li għandu kull stat fl-Unjoni Ewropea tinnota l-progress kbir li sar biex jintlaħqu l-miri stabiliti għal Malta wara li gvern preċedenti daħal il-pajjiżna fil-proċedura ta' deficit eċċessiv. Il-ħolqien tax-xogħol, iż-żieda fin-nefqa domestika, it-tnaqqis fid-deficit u iż-żieda fl-esportazzjoni huma fost l-oqsma imfaħra mill-Kummissjoni f'rapport li jxejjen għal kollox il-kritika distruttiva tal-Oppożizzjoni. Waqt li l-Partit Nazzjonalista jgħid li tkabbir ekonomiku huwa riżultat tan-nefqa tal-Gvern, il-Kummissjoni Ewropea tgħid growth has been job rich and broad-based. Dan grazzi għal titjib setturi tradizzjonali bħal dak tat-turiżmu u inizjattivi tal-Gvern li stimulaw żieda fl-esportazzjoni u fl-impjiegi, iżżid il-Kummissjoni. Kif mistenni spikka wkoll it-titjib fil-qagħda finanzjarja bil-Gvern jirreġistra surplus f'ċerti perjodi wara ħafna snin ta' tberbiq li kompla jżid id-dejn nazzjonali. Dwar dan il-Kummissjoni tgħid, the current account balance has corrected sharply to a position of sizable surplus. Dan kien ikkumplimentat b'surplus ta' 8% fil-bilanċ kummerċjali meta mqabbel mal-prodott domestiku gross. Bil-Kummissjoni tinnota li minn sitwazzjoni ta' deficit fl-2010 illum Malta għandha r-raba' l-ogħla surplus fil-bilanċ kummerċjali fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea titkellem ukoll dwar is-settur tal-enerġija u ssostni li għal ħafna snin dan kien mażra l-kompetittività ta' pajjiżna kkawżata mid-dipendenza fuq iż-żejt. Ir-rapport jgħid propju hekk. The near full dependence on imported oil and network inefficiencies resulted in high electricity tariffs for the industry, while not fully reflecting costs and thus leading to the accumulation of significant debts at the state power utility company. Recent policy measures, however, have aimed to remedy these shortcomings.
Dan kollu jġib fix-xejn in-negattività tal-oppożizzjoni għal proġett li bil-fatti kontribwixxa tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Tkabbir li fi kliem l-istess Kummissjoni Ewropea huwa wieħed sostenibbli u mistenni jkompli fix-xhur li ġejjin. Ir-rapport iżid jgħid real GDP growth has picked up in recent years. It rose from 2.1% in 2011 to 3.5% in 2014, and is projected to have increased further in 2015. Qudiem dan kollu il-Partit Nazzjonalista spiss jinħeba wara l-kriżi internazzjonali tal-2008 biex inaqqas mill-mertu tal-Gvern Laburista, jew aħjar jipprova jieħu l-mertu hu. Iżda anke hawn il-Kummissjoni tikxef il-qerq politiku tal-Oppożizzjoni kif tqabbel il-qagħda ekonomika illum ma' dik li kienet qabel faqqat il-kriżi u tajt potential growth has exceeded the levels of the period before the crisis, when potential output growth averaged 2.5% between 2004 and 2008. According to the most recent estimate, based on the Commission's 2016 winter forecast, potential growth is projected to exceed 4% in 2015 and to average 3.9% in 2015-2017. Anka fejn jidħol il-ħolqien tal-impjiegi, il-Kummissjoni Ewropea tfaħħar il-ħidma tal-Gvern preżenti li tisboq l-aqwa riżultati tal-Gvern Nazzjonalista qabel il-kriżi internazzjonali. Fil-fatt il-Kummissjoni tajt, the amount of new jobs generated in the post-crisis period is significantly higher than during the boom until 2008. Dan grazzi fost oħrajn għall-inċentivi biex jiżdiedu n-nisa fis-suq tax-xogħol, għalkemm din tal-aħħar tibqa' sfida ewlenija għal pajjiżna. Il-Kummissjoni nnotat ukoll li l-Gvern beda jindirizza s-sostenibilità tal-pensjonijiet u s-saħħa. Dan wara sena fejn ir-rata ta' faqar u esklużjoni soċjali baqgħet stabbli għall-ewwel darba wara ħafna snin. Il-Kummissjoni ħarset ukoll lejn il-ħidma tal-Gvern f'diversi oqsma oħra. Innotati tnaqqis fil-waiting lists tal-isptarijiet pubbliċi, l-ewwel riżultati pożittivi tar-riformi fil-qrati, it-tisħiħ fl-aċċess għal finanzjament ta' azzjendi żgħar u medji, il-miżuri ta' simplifikazzjoni fil-burokrazija tal-Gvern, it-tisħiħ fil-governanza fiskali u fit-tax compliance. Fuq kollox l-esperti tal-Kummissjoni qed jibassru li bir-rata qawwija ta' tkabbir ekonomiku sa tmiem din il-leġislatura il-ġid nazzjonali ras għal ras ta' Malta se jkun kważi laħaq il-medja Ewropea. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm Malta qed tesperjenza bidla li qed isseħħ. Bidla li l-bot mill-battibekki politiċi qed ħalli impatt pożittiv fuq bwiet il-familji waqt li tilħaq l-aspirazzjonijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri. Fuq kollox dak ir-rapportat mill-Kummissjoni Ewropea jixed impens ħieħ u bla preċedent biex Malta ta' bilħaq tkun l-aqwa fl-Ewropa. Jintemmaw l-ewwel programm tagħna x-xahar ta' Marzu, suġġetti x'niddiskutu jkollna dejjem. Iżda nħeġġu lilkom tagħmlu kuntatt magħna permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. Infakkarkom ukoll li dan il-programm flimkien ma' dawk kollha li xandarna sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Grazzi talli għal darb'oħra kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.